Nar it ta' 10 ta' jannar, il-deputat Franco debono kien kim fuq il-program Bondi Plus fuq l-istazzjon nazjonali. Fl-istessi li debono fuq Bondi Plus, kiena ta' deja tal-grupp parlamentar nazjonalista il-li fitmim taħħa, kiena di stqarrija il-li fija debono kien kundannat, akkużat bit-tradiment u um mitlupi reżenja fil jimtawara ta' publikament il-Partit Nazjonalista prova jem biex jider il-li kienet jibdel dan il-ton jibes u kellimat jaw għalu li il bibta d dar ċentrali għadu miftuħ għal debono. Ma u kollu l-kwint l-istess Partit Nazjonalista talab l-autorita ta' xandir biex ta' dritt ta' risposta għal dak li Franco Bono għal fuq bondi plast timinti jemilu. Fil-menti għu l-Partit Nazjonalista talab l awtorità ta' tiħri medju għal kritika il-skont l-istess Partit Franco debono għamel fil-konfront tal tal-membri tal-kabinet u tal-istess partit fl-interventi estensivi tiegħu. Flaqqa li sert ddim l-awtorità ta' Xandir, il-Partit Nazzjonalista kien irrappreżentat mill-President Karola Kulina u minn Frank Psajla, direttur tal-informazzjoni, illi qalu li fl ebdaħin waqt il-programm ma jenatat l-opportunità sabiex il-Partit Nazzjonalista jesprimi il l-pożizzjoni tiegħu dwar il-kummenti ta' Franco De Bono. L-autorità ta' Xandri minnaħa ta' l-element tal-Partit Nazjonalista u ordnat biex fl-edizzjoni li jmiss tal-program Bondi Plus tal-ħamis 19 jannar l ewwel 10 minuti jkunu allokati sabiex il-Partit Nazjonalista permezz ta' rappresentanti fl studio jati il-veduti tijaw dwar il-kritika mamula minn Franco De